Il-pika waslet lil diversi ommijiet u missirijiet bi spiċċaw maqfula fiċ-ċella tal-ħabs wara li dawn naqsu milli jħallsu l-manteniment ta' wliedhom. Il-qorti tat sentenza sa massimu ta' xahrejn ħabs lil 20 persuna fl-2017, 18 persuna fl-2018, 8 persuni fl-2019 u persuna fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena wara li dawn naqsu milli jħarsu l-kuntratt tas-separazzjoni fejn jidħol il-manteniment. It-terapista tal-familja il-professur Charles Azzopardi spjega li waħda mir-raġunijiet li dawn il-ġenituri ma jonorawx l-obbligazzjonijiet tal-manteniment hija bitpattija jew pika bejniethom. Ħafna każijiet li nintaqa' magħhom jienu għalfejn ma jitħallas il-manteniment ikun qisu bitpattija. Ħafna hekk nieħdu ħafna rġiel pereżempju il-mara tkun qed iżżommilhom it-tfal ma tħallihomx jaraw it-tfal meta jridu, ġib ħafna skużi, titfil Wi-Fi biex ma jkellmux it-missierhom. Ma tirrispondix it-telefon, kun hemm ħafna minn dawn il-battibekki li jkunu storja antika ta' separazzjoni ta' bejniethom. Il-professur Azzopardi semma li biex wieħed eventwalment jispiċċa l-ħabs irid għal diversi drabi jibqa' jisfida l-ġustizzja. L-ewwel ma jagħmlu pulizija mhux idaħħlu l-qorti, l-ewwel ma jagħmlu pulizija jippruvaw bil-kelma tajba jħeġġuk biex inti tħallas il-manteniment, jħeġġu l-parti biex tħallas il-manteniment. Jiġifieri dawk is-47 każ li ħallsu li ma ħallsux u telgħu l-qorti u weħlu l-ħabs ikunu għaddhom proċess twil. U naħseb illi bil-buona volontà ta' kulħadd dak il-proċess tista' twaqfu qabel. Il-terapista qal li l-manteniment ikun għat-tajjeb tat-tifel jew tifla u mhux għall-omm jew missier. Il-manteniment għandu jitħallas fil-parametri tal-ftehim li jkun miftiem fil-kuntratt tas-separazzjoni minħabba illi l-manteniment tipikament aħna qed nitkellmu fuq manteniment tat-tfal ma jkunux flus li qed jingħataw lill-omm jew lill-missier, tipikament lill-omm mill-missier, imma jkunu flus li qed jingħataw biex it-tfal ikunu jistgħu jieklu, jilbsu u jaqdu l-bżonnijiet tagħhom. Intant fl-isfond li xi ġenituri nqdew bil-pandemija u ma ħallsux il-manteniment jew anke ċaħdu mill-aċċess għall-ulied, il-Kummissarju għat-Tfal Poli Miċeli kienet appellat sabiex l-ulied ma jintużawx bħala ballun ta' pika bejn iż-żewġ ġenituri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.